F'ruling il-ħamis filgħodu l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia ordna lil Partit Nazzjonalista u l-medja tiegħu biex jikkoreġu stqarrija u rapporti li saru wara li għawġu dak li qal il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. Jumejn ilu l-Ministru tkellem fil-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari dwar rejd li sar mill-Pulizija fis-swieqi f'operazzjoni ta' suċċess fejn ġew ikkonfiskati kilos kbar ta' kokaina. Diskors li ġie mgħawweġ mill-Partit Nazzjonalista waqt li żiedu affarijiet li l-Ministru lanqas biss lis-sen. Fid-deċiżjoni tiegħu l-Speaker innota kif il-Ministru Camilleri fl-ebda mument ma waħħal f'xi maġistrat kif ġie rrappurtat fi stqarrija uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista minflok u kien qed jaqra stqarrija tal-Pulizija li wkoll intbatet lill-medja. Għaldaqstant, Dr. Farrugia konkluda kontra l-għerq nazzjonalista. Għalhekk is-sedi qiegħda ddeċiedi u qiegħda torna lill-Uffiċċju tal-Partit Nazzjonalista biex jemenda l-istqarrija maħruġa u jagħmel referenza għal dak li ntqal eżatt mill-Ministru Byron Camilleri waqt li qed jirrispondi mistoqsija supplementari fis-seduta parlamentari taħt ta' Novembru 2025. Jingħad ukoll biex isir korrezzjoni fl-ewwel opportunità mill-editur tal-Net News u jikkorreġ dik il-parti fejn jagħmel referenza u jgħid dan meta l-Ministru Camilleri il-bieraħ waħħal fil-Maġistrat anke jekk bħala Maġistrat suppost jaf l-indirizzi jkunu wettqu rejts bħal dawn dejjem jinħarġu għall-abbozzi ta' informazzjoni li għaddi l-Pulizija l-Gvern tiegħu stess. Fil-fatt ikkonferma Ministru Kafà nhar kwotazzjoni. Din is-sentenza kif inhi miktuba fl-ebda mument ma intqal fil-Parlament dak id-diskors. Ir-ruling huwa deċiż. Fi stqarrija aktar tard il-Partit Laburista qal li r-ruling tal-Speaker ikkonferma gidba oħra tal-Oppożizzjoni u l-medja tagħha. Ingħad li għax inqabdet f'paniku wara li l-kellim tagħha għall-Intern għamel stqarrijiet maġlin fuq il-korp tal-Pulizija, l-Oppożizzjoni attakkat lill ministru allegat li dan ipprova jitfa' xi ħtija fuq xi maġistrat brabta ma' każ li dwaru saru allegazzjonijiet.